Illum ħanitgħawa ma' Caruana, daqs kemm għandu gadgets, naħseb għandu programmes ħieh biex nitkellmu fuqhom. U dawli kolli fil-buta jiġifieri nġorr miegħi ħin kollu għandu naqra iktar gadgets minn dawn. Għandu rhom wieħed wieħed nibda dan l-iktar wieħed viċin. Da qed narah spjegalna ftit inti x'inhu ħanar. Għandek memory card basikament li titħol fil-USB, ġifieri di. Għax daw jinngħix bihom. Dawn għandek 4 gig hawnhekk, allura jkolli ritratti u affarijiet li se nitfa' kollox hemm anke jkolli xi filmati forsi żgħir ukoll żgħar ma tiflaħom. Di għaġġeġġa oħra, di daħħal memory card. Iż-żarġo fih. Iż-żarġo fih tal-mobile, mhux bad indaħħalha u ndaħħalha fil-computer. Jew di tista' titħol dirett fil-computer ukoll, fil-laptop insomma. Mela, dik l-ewwel waħda. Un bat għandi din inqas li nuża. Dik is-ġara. L-alarm tal-karozza. Tant nuża. Tant jeħlu hija. Għadha taħdem ġifieri. Ma tantx ġob meta issa serpew kok. Mouse. Għax da mouse jekk jiġilu xi ħaġa da, ikolli n-nisa da. Da kienu kol bil-gadget li bil-molla, ma marritlu l-molla n-qasmet. Darba minna. Darba minna ftaħtu li ftit il-mouse, għandek il-batteries ġewwa, ġifir da portable, ġor dejjem miegħek. U da u koll ġifir l-istess bil-batteries naħseb jaħdem. Da mini mouse. Da mini kol naħseb. U da Mickey mouse. Mini u Mickey Mouse għanna l-Euro Converter jinaħseb ħafna nies jiżgħu. Aha, mhux hekk dan qadni għaddej bih jien. Għadek ma drajtx b'najru. Draj imma dejjem niċċekkja lin-nifsi, ġifieri. Imma da xorta handy, ikun miegħi kulhom kien, imbagħad għandi rutella kbira. U rutella żgħira. Mal Mickey u Minnie Mouse rutella u rutella ġifieri. Le daw miġ-ġildin. Daw da fejn jidħol wieħed ma jiġix ieħor. Għax dan kun serjex imkien ikolli idea mobbin u xi ħaġa żgħira nitfaddi fil-but u neqpaddej għax peress li żgħira ħafna. U ma di naqra tqila biex toqgħod iġġorra fil-but, allura imma tajba ħafna xi kollu postijiet naqra ikbar. U għandi wkoll jiġifieri hemm illum hemm. Bil-laser, ġifir t-sat kajer bil-laser. ċfir laser, tu preferi tu sadaw jew il-laser? Propjament, għasit jgħaj. Nipreferi il-laser bomba, u ma għert l-esti, dandum. Mela, rajna. Għandi, ċarġi. Daw, xina xie soltu jkolli l-kamera l-kbira miegħi, u dik, murruħur kif tkun ximkien ħatuħur it-trad vera taj, u għozguli għaw il-batteries. Allura namilla hekk, U ma jaqawx il-batteries. Timżale! Ġifieri, daw dejjem iżommhom ċarġati miegħek naħseb għal aspett. Ċarġati miegħek, eżatt. Daw kollha ġolbut, ġifieri, x'għandi tagħmel? Wi, għal ġifieri, hemm għandi pouches kullum kien, ma kollox għandu postu meta nġor. Hemmhekk il- di gadget ukoll għal jgħinha, da di biex għax-xogħol nuża di fejn ikolli il-cable u charger tal-laptop, hawnhekk jidħol il-laptop x'imkien. Għawek jitħol laptop. Imposta l-kollox. Għawek jkolli l-karti u l-rutelli u l-kollox mġew. Għaw koll. Mobile, Anki di, ha? Biex n-flash. Bidi kull fejt mur ġram jek għalista jkun. Mi setu hu wait. Mux ħajar jkollok minn ma jkollok. Issa, kalkulator qed nara bażiku ħafna ġifieri. Għax da u għandi waħd ikbar ġifieri, imma di biex nġor kullum kien miegħi. Imma ġi l-mobile qabbiżili. Kontajt, jinnu za l-mobile għal-calculator. Imma anki dit qabbiżili għax ġili biex nafas numru, nafas erba. Li jritu jgħamil. Għal-berde jinnixi l-calculator gwira. Imma bat t-toqti ġorra, mandiġ post fil-bagalja. Għandek internet li ju. Ovvjament tal-bank, ġifiri mħabba l-internet, il-remote tal-garax, tal-uffiċċju dak. Din tajba ħafna. Għaddi minix konvint minna kemmi xi ħaġa b'saħħitha, imma tajba ħafna għax inti din tqabbad mill-internet kulhom kien. Min jiena issa USB dongle, ma x'tagħmel iżgħad di xogħol ġifieri. Biex tqabbad l-internet mal-laptop issek għandek mobile internet, minflok wireless id-dar, wireless kulhom kien. Fejn tkun fejn tkun tista' tkun qed tiegħu kafe, tista' tkun dejjed baħar, tkun fejn tkun għandek l-internet. Skont ir-riklam id-dinja kollha. Biex nerġa' mmur l-Etjopja ħna jaqbadx. Lema. Etjopja ma nafx. Etjopja ma Malta kulhom kien taqbad. Tajjeb, tajjeb issa għandek mobile qed nara mobile komplikat mhux ħażin. Da nara jiena darbtejt li darbit kuljum żgur, nissinkronizza mal-laptop, jiġifieri jiena. Għandi il-laptop, għandi computer id-dar. U kollox jissinkronizza. U għandi PDA u koll, imma l-mobile l-lum
Speċi ta' jihu over il-PDA. Fimmel zomżom, għandek computer id-dar. Għandek laptop, għandek PDA u għandek mobile u xoħlu kol PDA. Unajlek il-verita, għandi bżon imur nixtri memoria biex nitfa kolloġ il-memoria għaxek imur li wieħed nispiċa ħafna informazzjoni mitlufa. Għandek backup ta' kolloġ. Ijen nissetja li daw l-affarijiet. Meta jiġi. Meta jkolli ċans niġi dej. Meta jkollok ċans. Jien, l-lum ma nistax nejx minajr dal-affarijiet, għax u ma jorganizzaw li mu. Jiena l-lum bil-kem naf numru ta' telefon, għax isem u tfittex l-isem, jow ġifiri sirt dipendenti ħafna. Jien nifmej u koll, numbers l-istess, John Mobile, ta' fejnem. Dipendenti għall-axħar, ġifiri di u koll il-mobile 5 megapixel kamera, għallura t-iġbet rritax. Għallura t-iġbet tista' t-iġbet tajba. Għallura meta jkolli ma jkollix il-kamera kbira u ma jkollix għalfejn uħda, din id-dobba bija ġifiri. Ma naħna rajna ftit mill-gadgets, rajt dawa ma kellimniex fuqhom baqa. Da, lapes bomba. Jiena lapes da. Ġili kolli il-mus. Fajn ħafna l-point. U dan, nara differenti, da biex tiktaf fuq il-ħitan, il-marka. Le, għax kbir, u oħxon, iġbri dan biex nimmarkaw fuq il-ħitan, u għek ikumurna me da, jittikel mill-lowel, da, jidun biex jittikel. Da biex timmarka meta tkun fuq post fejsta u jaqtaw fil-ġebel u affarijiet. Gadgets common sense għanna bżon. U bżon ħafna insomma bħalissa fil-pajjiż, ma insomma. Right, iġbri għanna gadget u kol minar teknoloġija, bażikament. Dak meta nitilfom, jina preżentix titlita tlieta, jew erbirb. U meta nitilfu jew ħriġt minnajru isni anke jekk ma jkolli bżonnu ta' ġieli ma dak importanti ħafna x timpressjona naqra bih vera l-markaw il-marka. Jiena smajt ukoll li d-dar għandek xi gadgets ukoll li ma stajx iġib miegħek lek l-offiċċju. Tista' tgħidli l-naftit fuqhom? Jiena il-gadgets pereżempju tfajla l-aħħar birthday li kelli. Probabilment mhux dan il-birthday bejta qabel tfajla ma xrati xejn dal-birthday ħana l-play. Żejn mhux issa. Imma l-ixtrat li tank tal-gwerra jispara l-blalen hekk bħall-bullet, jiġifieri remote control. Ej, kemm fi jonġbuni meta kont sar il-karozzi ta' remote control. Le, jiena dawk l-affarijiet biex tikkuntentax. Tispara mir-remote ukoll jiġifieri? Ija, ja, tispara bir-remote. Range ma tantx għandux, ġili nitfaw mu jqafli. Meta tiġġieldu toqgħod tispara la bib. Le, xin titlaq mill-bib. Tum. Ovvjament għandi wkoll console li tiġi inti wkoll nabullok. Ilek tajli biex niġi nilabu. Niġru. Minni ma naqra mill-naqra training fuq, allura nibda nitlef, nidja nitlef. U fil-karozza smajt għandek xi ħaġa oħra wkoll fil-karozza? Il-karozza għandi l-pendrive, l-stereo, mhux stereo expensive, ta' jiġifieri laqgħa xejn, anzi kien wieħed minn tal-ewwel li kellu din l-aġġeġġo, din il-gadget kienet li inti titfa' l-mużika tiegħek fil-pendrive. U minn jina fil-karozza m'għandix CDs, u jekk għandi l-pendrive ġol stereo minn wara, nista' nagħmel CD ta' hawn għandi radio. Imma għandi pendrive u kull ma noqgħod inġor immaġina toqgħod xi ħaġa bħal di għax m'għandix waħda żgħira għax qiegħda qasma kulħadd. Imma żgħira hekk, pendrive hekk. Thank you very much, Mark. Kif rajna vera għandu affarijiet interessanti. Kellna nieqfu għawa xi kellna nibqgħu għaddejjin xi nofsi oħra. Jiena narakom ġimgħa d-dieħla, forsi nkollna qed nitkellmu ma' xi ħadd ieħor li għandu xi affarijiet oħra interessanti. Thank you.